Fl-2020, fis-sena tal-pandemija, iżjed minn 2900 persuna rrikorrow għall-għajnuna minħabba il-vjolenza domestika. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Skont din l-istatistika, fl-2020 kien hemm żieda ta' kważi 14% ta' dawk li rrikorrow għal għajnuna minħabba il-vjolenza domestika meta mqabbla mas-sena ta' qabel. Dan hekk kif fl-2019 kien hemm aktar minn 2500 persuna li rrikorrow għall għajnuna. Dan ifisser li fis-sena tal-pandemija kien hemm żieda ta' iżjed minn 250 persuna li rrikorrow għall għajnuna minħabba il-vjolenza domestika. F'din l-istatistika ħareġ kif l-aktar li rrikorrow għall għajnuna kienu n-nisa. Kien hemm ftit aktar minn 2300 mara li fittxew l-għajnuna għal vjolenza domestika. Dan filwaqt li kien hemm 610 irġiel li fittxew l-għajnuna minħabba il-vjolenza domestika. Skont l-NSO kien hemm iżjed minn 1800 li fittxew l-għajnuna għand il-korp tal-Pulizija. Dan filwaqt li iżjed minn 2300 persuna sabu l-għajnuna wkoll mill-unità tal-vjolenza domestika tal-Aġenzija Appoġġ. Dan filwaqt li kien hemm oħrajn li fittxew għajnuna mix-shelters u mis-servizzi tal-emerġenza. Iktar minn nofs il-vittmi tal-vjolenza domestika kienu ta' il fuq minn 40 sena u l-maġġoranza ta' dawk li fittxew l-għajnuna huma Maltin. Minn din l-istatistika ħareġ kif il-maġġoranza tan-nies li fittxew is-servizz tal-esperti użaw dan is-servizz darba. Kien hemm iżjed minn 1900 persuna li użaw is-servizz għal vjolenza domestika darba. Dan filwaqt li kien hemm kważi 270 persuna li użaw is-servizz għal vjolenza domestika iżjed minn 3 darbiet. Skont din l-istatistika tal-NSO, f'Għawdex hemm l-inqas każi rrappurtati ta' vjolenza domestika, dan filwaqt li l-iżjed każi rrappurtati jsiru fin-naħa t'isfel ta' Malta.